Kważi nofs il-Maltin huma tal-opinjoni li t-toroq tal-Belt Valletta mhux qegħdin jinżammu notfa. Dan joħroġ minn ċifri pubblikati mill-Eurostat li juru li l-aktar residenti sodisfatti bl-indafa fl-bliet kapitali tagħhom huma fil-Lussemburgu, segwiti dawk fi Vienna, Ljubljana, Riga kif ukoll Helsinki. Fuq in-naħa l-oħra huma biss 9% ta' residenti f'Ruma li jaħsbu li t-toroq tal-kapitali Taljana huma notfa. Fl-istess ilma hemm il-bliet ta' Pariġi, Brussell, Berlin u Madrid illi ma jaqbżux il-50%. Dwar il-Belt Kapitali Maltija, 52% qalu li huma sodisfatti jew sodisfatti ħafna bl-indafa fil-Belt. One News mar fit-toroq tal-Belt u staqsa dwar il-livell ta' ndafa fil-Belt Valletta u jekk is-sitwazzjoni hix riflessjoni tal-mentalità ta' xi wħud ta' ndafa mill-adba il ġewwa. Le, notfa aħjar milli kienu Mhux daqshekk notfa. Għax hekk tħares ma tuħarek għax ara xew. Mhux għalfejn tara, il-traskurati ju. Notfa, nbidlet ħafna Malta, nbidlet ħafna. L-opinjoni tiegħi li t-toroq tal-Belt Valletta notfa, mhux ħażin. Bħalissa hekk nadif qiegħed, imma ndiħor speċjalment wara l-Monti jibqa' naqra maħmud. In-naħa tas-suq u hekk l-hemmhekk imdellek għax forsi jkun tat-tisjir u l-affarijiet ma nafx. Imma s-radarjali għandu ħol sabiħa. Mistoqsi minn One News, is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista qal li minkejja l-Beltin huma attenti ħafna li ma jħammġux it-toroq tal-Belt. Issa wasal iż-żmien li minn twissija jibdew jiġu implementati il-multi. Għandek outlets, catering, dejjem qed nirreferi catering outlets, li suppost għandhom il-private contractor biex jiġbor l-iskart u għat mhumiex irregolarizzati. Da sintendi da ħaj spiċċa issa għax issa naħseb mill-fatt edukattiv issa irridu ngħaddu għal fatt li nimplementaw pieni u l-pieni daqsxejn bsin, jiġifieri għadda żmien tal-pariri issa ġej iż-żmien fejn nagħmlu iktar restrizzjonijiet permezz tal-multi. Is-Segretarju Parlamentari fakkar kif ta' kuljum jinġabru aktar minn 9 tunnellati ta' skart miċ-ċentri kummerċjali fil-Belt, ġbir li jsir darbtejn kuljum fil-waqt li l-Kunsill Lokali jibgħat ħaddiema għal tal-apposta sabiex jiġbru kemm l-iskart domestiku kif ukoll dak riċiklat.